meta inkom kun qegħdin titolbu għal missjoni, kun qed titolbu lill-Alla biex hu imiss qalb il-pagan qabel ma jmissu is-saċerdot. Ħalli jsibu diġà dispost biex jirbaħ id-drawwiet tiegħu, jaċċetta it-talim ta' Kristu u jimxi fuqu. Huwa ta' faraġ kbir għalina meta diversi drabi fil-li jinsibuna biex ngħidlek darna mal-ħajt, ma nafux se naqbdu nagħmlu f'xi sitwazzjoni u mbagħad f'daqqa jiswi jinfetaħ bib qudiemna. U aħna nafu li Ġesu jaħdem magħna, miexi magħna u anke qabilna. Tkun il-grazzja tal-Alla li qiegħda taħdem permezz tat-talb illi l-insara mad-dinja kollha jagħmlu għall-missjoni, b'tali mod il-missjonarju mhux qed jaħdem waħdu, ma qed jaħdem anke miegħek mal-ġirien tiegħek u moħrajn illi ma tafhomx. Dawn huma l-mirakli li naraw kuljum aħna. Meta nħossuna li m'hemm soluzzjoni, u s-soluzzjoni qisu ta' qudiemna bla qatt ma konna nistennuha. Eċċellenza, nafu wkoll li inti għamilt sena missjonarju mhux barra mill-Kenja ma kont Kuba. Forsi huma ċirkustanzi differenti dawna. X'kienet l-esperjenza tiegħek Kuba? Kuba kelli esperjenza kbira ta' nies illi ħasbu li jistgħu jgħixu mingħajr Alla. 40 sena komunisti. Issa infetħu l-bibien u qegħdin jirriturnaw għall-Knisja. U d-gergir tagħhom jew aħjar l-indiema li għandhom huwa illi m'għallmux l-uliedhom id-dottrina li qatt ma marru Knisja. Huwa għaġ kbir li għandhom illi jirriturnaw għal Kristu. U esperjenza kbira li kelli kienet meta fil-Knisja żgħira li kelli ma kienx hemm sakrament, irnexxielna nagħmlu it-tabernaklu u s-sakrament u ġie l-isqof u qallhom millum il-qudiem din iż-żona inbidlet. Għax issa hawn Ġesu fostkom. Millum il-qudiem ma tistgħux tgħaddu minn qudiem di triq mingħajr ma tagħtu ħarsa lejn il-bieb tal-Knisja għall-inqas. Jekk inti stembaħt bil-lejl għax ma stajx torqod u għad talba, insedda war wiċċek jew ħsiebek għall-inqas lejn dan il-post għax Ġesu qiegħed miegħek. Hemmhekk ukoll għandhom id-drawa li jmorru pellegrinaġġ, għandhom il-Madonna tal-Karità u qalilhom veru li mmorru nitolbu l-Madonna tal-Karità, però mhux bil-fors għax l-għandna li Ġesu bejnietna jgħix magħna, aħna għandna xi ħaġa ferm ikbar minn kull ħaġa oħra. Anke jekk immorru na is-santwarju tal-Madonna, il-qofol tat-talb kollu tagħna dejjem jispiċċa fit-qarbina ta' Ġesu Ewkaristija. Ġifri il-missjoni u l-Ewkaristija jimxu fl-imkien. U kull fejn stabilejna il-knejjes permezz tal-Ewkaristija rajna l-ħajja nisranija tisbieħ. U kull meta kelli sitwazzjonijiet fejn l-insara kellhom ħafna problemi bejniethom, għattulhom dan kollu ġej għaliex minnkomx titqarbnu biżżejjed. Għaliex jekk aħna ma neħdux is-sustanzi li l-Ewkaristija, lura se nkunu dajfin u ma nkunux nistgħu nilqgħu il-problemi li nsibu ma' wiċċna kontinwament. Forsi dan jottu kollha l-Ewropa, qed naraw il-familji jitkisru, qed naraw ħafna affarijiet li ma ħoġbunix u nistaqsu għaliex u naħseb ir-risposta tibda mistoqsija. Il-Maltin għadhom jqarru jitqarbnu bħalma kienu qabel, għadhom jisimgħu qudies bħalma kienu qabel, forsi tgħidli li x-xogħol ma jtihomx ċans, però l-fatt xorta jibqa' illi mingħajr it-qarbin ma jistax ikollna l-forza biex ngħixu flimkien, naħfru lil xulxin u nilqgħu id-diffikultajiet li nsibu ruħna magħhom biex irrabbu familja u biex ngħixu ħajja diċenti. Eċċellenza, aħna li qegħdin hawnhekk u ma ħallinniex art welidna biex imorru nxandru l-Ġesu kif il-mulej jaħlilek u tant persuni oħrajn. Aħna kif nistgħu nkunu ta' faraġġ u sapport tal-missjonarju? Tistgħu tkunu ħafna.
Il-missjonarju jara ħafna faraġ fix-xogħol tiegħu. Għandi xi żewġ episodji li huma verament interessanti. Iltqajt ma' tifla ta' 13 sena li kienet għadha fil-kindergarten. Għax ma kienx tara. Irnexxieli nirranġala marret fi klinik il-bot u saffewla għajnejha, neħħewla xi kataratti jew xi ħaġa u ġiet tant kuntenta li bdiet tmur minn bib għal bib tinforma jew ixxerret il-ferħ li kellha f'qalba għax issa tista' tara. Nanniet illi wara li għamlu l-operazzjoni bdew janqu it-tfal ta' tfal tagħhom għax qatt ma kienu raw wiċċhom. Nanna li kienet dejjem fil-kċina mat-tifla tat-tifla għax ma tarax wara li għamlet l-operazzjoni minnu fih qamet daħlet fl-għalqa taħdem u t-tifla marret l-iskola. Faraġ kbir li tara dak il-ferħ kollu jixteret bejnietom b'opra żgħira li tagħmel. Però mbagħad ġieli ikollok ukoll is-solitudni. Li inti forsi tivvjaġġa 40-50 kilometru biex tmur tqaddes u ssib li m'hemm ħadd. U tirritorna id-dar tiegħek li forsi tkun anke waħdek, tissajjar xi ħaġa għalik stess u tajt x'qed nagħmel hawnhekk. Għaliex ma ġewx. U ssib li forsi ma ġewx il għaliex il-kap tal-villaġġ stidinhom għal xi ħaġa oħra. L-istess meta il-missjonarju jagħmel programm li jaħseb li huwa taġid għall poplu tiegħu u l-programm ma jirnexxix. Dan m'għandu ħafna drabi m'għandux ma' min jaqsam qalbu. Sempliċiment li jgħid daqshekk taħbit, daqshekk preparazzjoni, forsi anke xi spejjeż u kollu spiċċa fix-xejn. Min se jsaħħaħ il-kuraġġ tal-missjonarju? Huwa Ġesu permezz tal-grazza tiegħu. Huwa t-talb li inkom tistgħu tagħmlu kontinwament għall-missjonarju. Disgrazzjatament ħafna drabi f'Malta naħsbu li tista' tgħin il-missjoni biss billi tagħti l-flus, li mhux veru. Tgħin il-missjonarju permezz li titlob għalih, titlob ukoll li Alla jiftaħ l-qlub ta' dawk li jiġi f'kuntatt magħhom u dan diġà hija għajnuna kbira ħafna għalina li qegħdin fil-missjoni. Aħna qegħdin infittxu żgħażagħ biex isiru saċerdoti, sorijiet u patrijiet. Aħna li tħabtu biex nsibu min jista' jiddedika ruħu biex jgħallem id-dottrina l-tfal. Dan kollu ma nagħmluhx bil-kapaċità tagħna imma bil-grazza t'Alla. Grazza t'Alla hija tweġiba għat-talb tal-Knisja Kattolika li titolbu propju għal min qiegħed fl-ikbar bżonn. L-ikbar bżonn mhuwiex tal-fqir imma ta' dak li ma jafx lil Ġesu. Ringrazzjak Eċċellenza tal kollu li qsamt magħna. Jiena nixtieq illi nagħmlu awguri l Monsignor Ballacchino l-istess awguri li għamel lili fil-25 ta' Marzu tal-2004 meta għamilt il-professjoni perpetwa reliġjuża tiegħi dakinhar. Ftit qabel l-Eċċellenza kien bat li email minn Malindi u kien qalli dak klim li ma ninsieħx, kien qalli strive to be a great saint. L-istess ħaġa nixtieq ngħidha lilek Eċċellenza. Strive to be a great saint. Waqt li issa nkomplu nsegwu xi mużika fafrukom lill-linji huma miftuħa.